B'investiment ta' 100,000 euro kofinanzjati minn fondi Ewropej, ir-raħal tal-imqabba gawda minn tisbieħ b'infrastruttura ħadra fi triq il-konvoj ta' Santa Marija. Din hija triq prinċipali li taqqat lill-imqabba marħula oħrajn. Is-Sindku Omar Farrugia spjega kif din it-triq tħawlu madwar 80 siġra indiġena u l-fuq minn 500 tarbuxell. Ġiet installata wkoll sistema ta' irrigazzjoni u tpoġġew lanet fejn jintrema l-iskart biex l-ambjent f'din it-triq jinżamm fl-istat li jixraqlu. Proġett ta' infrastruttura ħadra tul il-bypass kollha tal-imqabba propju fi triq il-konvoj ta' Santa Marija, proġett sostenibbli li ser igawdi minnu kulħadd għas-snin li ġejjin. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinġo Azzopardi qal li dan il-proġett huwa wieħed minn 10 fil-qalba tal-komunitajiet li gawdew minn fondi Ewropej. Dan huwa proġett fost sensiela illi saru permezz ta' dan il-programm illi permezz tiegħu lokalitajiet b'mod dirett ibbenefikaw minn dawn il-fondi Ewropej. Inħares il-qudiem biex proġetti bħal daw isiru ħafna aktar minnhom kif ukoll illi nħares il-qudiem lejn aktar investiment ta' fondi Ewropej fi green infrastructure. Saħaq li dawn il-proġetti huma prova ċara ta' kemm dan il-Gvern qed jinvesti biex jiżgura li ż-żoni urbani isiru aktar ekoloġiċi u ċ-ċittadin jgħix f'ambjent aħjar.